7 ta' Mejju, Santa Rosa Venerini. Għexet bejn l-1656 u l-1728. Twildet f'Viterbo fejn missiera kien tabib. Meta kienet għadha tifla għamlet weda li ssir reliġjuża. Iżda meta tfarfret bdiet tagħti il-lala għal ħafna ġibdiet kuntrarji u anki bdiet tipprepara biex tiżżewweġ. Iddeċidiet li ttemm il-weda ta' tfulita meta l-arus tagħha miet Alla rrieda. Daħlet mas-Sorijiet Dominikani tal-istess belt meta kellha 18-il sena. Hija kellha tmur lura darha ftit xhur wara minħabba l-mewt ta' missiera biex tieħu ħsieb lill-omma li kienet marida ħafna. Fil-għaxija kienet tiġbor xi nisa biex jgħidu r-rużarju u bdiet ukoll tallimhom it-tagħlim nisrani. Taħt id-direzzjoni ta' saċerdot Ġiswita fl-1685 Rosa fetħet l-ewwel skola tagħha f'Viterbo bla ħlas. Bid-don li kellha biex tħarreġ oħrajn biex jgħallmu, ifetħet skejjel b'nadi oħra. L-isqof ta' Montefiascone sejħilha fid-djoċesi tiegħu fejn iltaqat ma' Santa Luċija Filippini u għenita twaqqaf l-ewwel skola tagħha f'dik il-belt. It-tnejn saru ħbieb kbar ta' xulxin. Sentej wara, fl-1687 reġgħet lura lejn Viterbo fejn hi u sħaba iffurmaw kongregazzjoni reliġjuża ta' Sorijiet. Rosa waqfet djar oħra fosthom waħda f'Ruma fejn mar iżura il-Papa Clement XI u anki bierek u approva il-kongregazzjoni u l-ħidma tagħha. Wara aktar minn 40 sena ta' xogħol qiebes u vjaġġi diffiċli, Rosa Venerini mietet f'Ruma fid-dar ta' San Mark fis-7 ta' Mejju tal-1728 fl-għomor ta' 72 sena. Meta mietet kellha 40 dar tal-istitut tagħha miftuħin fi 17 il-djoċesi. Santa Rosa Venerini kienet iddikjarata beata minn Piju XII fl-4 ta' Mejju tas-sena 1952. Iddikjara qaddisa il-Papa Benedittu XVI fil-15 ta' Ottubru tas-sena 2006. Is-sorjiet tagħha magħrufa bħala Maestri Piji Venerini jgħoddu madwar 400 u jinsabu fl-Ewropa u fl-Istati Uniti kif ukoll f'xi qartijiet tal-missjoni. Santa Rosa Venerini femet li l-edukazzjoni u t-tagħlim tal-katekiżmu kienu fost l-aktar importanti u neċessarji għas-soċjetà. Dan jgħodd għal kull żmien fl-istorja tal-bniedem. Id-Dikjarazzjoni tal-Konċilju Vatikan II dwar l-edukazzjoni nisranija Gravissimum Educationis insibu dan li ġej. Il-jed ta' kull persuna għall-edukazzjoni. X'inhi l-edukazzjoni? Il-bnedmin kollha ta' kull razza, kundizzjoni u età għaliex huma mżejna bid-dinjità ta' persuna għandhom il-jed inaljenabbli għall-edukazzjoni li tkun twieġeb għall-iskop tagħhom, għax-xeħta tagħhom u għad-differenza fis-sess li tkun adattata għall-kultura u għat-tradizzjonijiet li intirtu minn missier għal iben u li tkun fl-istess ħin miftuħa għall-għejxien flimkien ma' popli oħra u li ġġib il-qudiem l-għaqda u l-paċi fid-dinja. Edukazzjoni vera tfittex li tifforma l-persuna umana biex tilħaq l-ogħla skop tal-bniedem u fl-istess ħin tilħaq il-ġid tas-soċjetajiet li tagħhom il-bniedem huwa membru u fihom ikollu meta jikber xi dmirijiet x'jaqdi. Għalhekk it-tfal u l-adolescenti għandhom ikunu mejjuna biex skont il-progress li sar fix-xjenzi tal-psikoloġija, tal-pedagoġija, tal-metodi tat-tagħlim jiżviluppaw b'mod armoniku id-doni fiżiċi, morali u intellettwali tagħhom. B'hekk huma jiksbu bil-mod sens ta' responsabbiltà
aktar matura waqt li bisforz kontinju ifittxu li jollu kif jixraq il-ħajja tagħhom u bil-kuraġġ u bil-kostanza jiksbu il-vera libertà. Waqt li qed jikbru huma għandhom jingħataw bil-prudenza kollha edukazzjoni sesswali pożittiva. Barra hekk għandhom jitħarġu biex jieħdu sehem fil-ħajja soċjali b'mod li jkollhom il-mezzi meħtieġa u xierqa biex jieħdu posthom avvenimenti fl-isferi differenti tal-komunità umana, ikunu miftuħa għad-dialogu mal-oħrajn u jagħtu bil-qalb il-kontribut tagħhom biex iġibu l-qudiem il-ġid komuni. Hekk ukoll il-Konċilju Mqaddes jiddikjara li t-tfal u l-adolescenti għandhom il-jett li jkunu mejjuna biex jarfu b'kuxjenza retta il-valuri morali, iħaddmuhom bażla tagħhom personali u jarfu u jħobbu l-Alla perfezzjoni akbar. Għalhekk il-Konċilju jitlob bir-reqqa lil dawk kollha li għandhom f'għajnejhom il-gvern tal-popli jew li huma responsabbli għall-edukazzjoni li jieħdu ħsieb illi żgħażagħ ma jkunu imċaħda qatt minn dan il-jett imqaddes. Il-Konċilju jħeġġeġ l-ulied kollha tal-Knisja biex jaħdmu b'ġenerożità fil-qasam edukattiv kollu, l-aktar bl-iskop illi mill-aktar fis il-ġid kbir tal-edukazzjoni u tat-tagħlim jilħaq lill-bnedmin kollha f'kull rokna tad-dinja. L-edukazzjoni nisranija. L-insara kollha li permezz ta' twelid mill-ġdid bl-ilma u bl-Ispirtu Santu saru ħlejqa ġdida u jissejħu u fil-fatt saru u li Alla għandhom il-jett li jirċievu edukazzjoni nisranija. Din l-edukazzjoni mhux biss tfittex li tagħti lill-persuna umana dik il-maturità li għandna kif semmejna, iżda tfittex l-aktar li l-imamdin jitwasslu bil-mod il-mod biex jarfu il-misteru tas-salvazzjoni u jiksbu dejjem iżjed kuxjenza tad-don tal-fidi li huma rċevew. L-edukazzjoni nisranija tfittex li l-insara jitalmu jaduraw l-Alla missier fl-ispirtu u l-verità, l-aktar fl-azzjoni liturġika li jitħejjew biex ifasslu ħajjithom skont il-bniedem il-ġdid fil-ġustizzja u l-qudusija ġejja mill-verità. B'hekk huma jsiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu, fihom isseħħ il-milja ta' Kristu u jagħtu sehemhom biex jikber il-ġisem mistiku. Barra minn dan, b'din l-edukazzjoni nisranija meta l-insara jarfu iżjed is-sejħa tagħhom huma jitħarġu li jkunu xhieda tat-tama li hemm fihom u wkoll li jgħinu fit-trasformazzjoni nisranija tad-dinja li biha il-valuri naturali meħudin fil-perspettiva sħiħa tal-bniedem mifdi minn Kristu jiswew għal ġid tas-soċjetà kollha. Għalhekk dan il-Konċilju Mqaddes ifakkar lir-rajja tal-irwieħ id-dmir l-aktar gravi li għandhom li jagħmlu minn kollox biex l-insara kollha l-aktar iż-żgħażagħ li huma t-tama tal-Knisja jirċievu din l-edukazzjoni nisranija. Dak li huma responsabbli għall-edukazzjoni. Il-ġenituri li taw il-ħajja l-uliedhom għandhom id-dmir l-iżjed gravi li jedukawhom u għalhekk għandhom jitqisu bħala l-ewwel u l-aqwa edukaturi tagħhom. Dan id-dmir ta' edukazzjoni tal-ġenituri huwa hekk importanti illi fejn jonqos mhux lakemm timla il-vojt li jħalli, għax il-ġenituri għandhom joħolqu atmosfera fil-familja mimlija bl-imħabba u t-tiba lejn Alla u lejn il-bnedmin li twassal għal edukazzjoni sħiħa ta' wliedhom kemm fis-sens personali u kemm fis-sens soċjali. Għalhekk il-familja hija l-ewwel skola tal-virtujiet soċjali u s-soċjetajiet kollha jeħtieġu. Iżda huwa l-iżjed fil-familja nisranija li hi monija bil-grazzja u bil-missjoni taż-żwieġ sagrament. Il-ruliet għandhom ikunu malma sa minn ġkunithom li jarfu u jqimu lill-Alla u li jħobbu l-proxmu tagħhom skont il-fidi li rċevew fil-mamudija. Fil-familja nisranija huma jsibu l-ewwel esperjenza ta' soċjetà b'saħħitha u tal-Knisja. Permezz tagħha fl-aħħar nett huma jiddaħħlu ftit ftit fil-ħajja ta' flimkien tal-bnedmin u f'dik tal-poplu ta' Alla.
Jeħtieġ għalhekk li l-ġenituri jħossu għal kollox kemm tiswa il-familja nisranija għal ħajja u l-progress tal-poplu ta' Alla nnifsu. Id-dmir tal-edukazzjoni li jmiss qabel xejn il-familja jeħtieġ l-għajnuna tas-soċjetà kollha. Għalhekk barra mill-jeddijiet tal-ġenituri u ta' dawk li lilhom huwa fdat xi sehem mid-dmirijiet tagħhom, hemm ukoll xi drittijiet u dmirijiet li jmissu lis-soċjetà ċivili għaliex imiss lilha li taħseb dak kollu li jeħtieġ għal ġid temporali. Fost id-dmirijiet tagħha hemm dak li ġġib il-qudiem b'ħafna modi l-edukazzjoni taż-żgħażagħ, jiġifieri tħares id-drittijiet u d-dmirijiet tal-ġenituri u ta' dawk kollha li għandhom xi sehem fl-edukazzjoni u tagħtihom l-għajnuna fuq il-bażi tal-prinċipju tas-sussidjarjetà fejn tonqos l-inizjattiva tal-ġenituri jew ta' soċjetajiet oħra. Fir-rispett tax-xewqat tal-ġenituri, il-ħidma edukattiva sa fejn il-ġid komuni hekk jitlob twaqqaf skejjel u istituti ta' edukazzjoni tagħha. Fl-aħħar nett, id-dmir tal-edukazzjoni imiss għal raġunijiet speċjali lill-Knisja mhux biss għaliex hija għandha tkun magħrufa imqar bħala soċjetà umana, bħala kapaċi li teduka, iżda fuq kollox għaliex hija għandha id-dmir li xandar it-triq tas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha u lil dawk li jemmnu tikkomunikalhom il-ħajja ta' Kristu u tgħinhom b'ħerqa li ma tiqafx biex jaslu għall-milja tal-ħajja tiegħu. Għalhekk lil dawn u lieda l-Knisja bħala għandha dmir li tagħtihom dik l-edukazzjoni li biha ħajjithom kollha tintela bl-Ispirtu ta' Kristu. Fl-istess ħin hija toffri l-kontribut tagħha biex il-popli kollha jilħqu l-perfezzjoni integrali tal-persuna umana, jiksbu il-ġid tas-soċjetà temporali u jibnu dinja aktar umana. Talba. O Santa Rosa Venerini, li kont ta' ispirazzjoni għal ħafna li jimxew fuq il-passi tiegħek u taw l-edukazzjoni u l-kura meħtieġa lil bosta tfal foqra u fil-bżonn. Għat-talb tiegħek għamel li aħna nitħeġġu bl-istess spiritu ta' servizz li kellek inti u li narfu nedukaw u nagħlmu il-valuri nsara fil-ġenerazzjonijiet ta' għada. Amen.